Dan il-program u għamwassal lilkom bixxew għattajba ta' Playmobil. Kemi mart bi prodotti nem. Malti Guess. Joseph Kakija & Son Limited. Joinwell. D-Club. Corinthia Palace Hotel & Spa. Sign it. Malta wastmat li għanna madwar 7,000 ħanut minn fejn il-konsumatur jista' jmur jixtri prodotti diversi, sa minn dejjem kienu jeżistu regolamenti u liġijiet li restrinġu jew jispeċifikaw f'liema ħin negozju u permess li jiftaħ u fiex ikun ħin ikun kostretti li jagħlaq ukoll il-bibien tiegħu. Issa għalna l-snin twal niddiskutu u niddibattu dwar dak li konna nirreferu għalih bħala is-Sunday Trading u jekk is-sidin tal-ħwienet għandhom xi tħallew fil-libertà assoluta fiex ħin ikunu permessi li jiftħu jagħlqu l-ħwienet tagħhom dwar dan qisu qatt m'għand laħaq qbil. Min-naħa tal-konsumaturi dejjem urew ix-xewqa tagħhom li jkollhom aktar flessibilità fil-ħinijiet sabiex fil-kumdità tagħhom ikunu jistgħu jinqdew aħjar. Min-naħa tal-istabbilimenti kbar sa minn dejjem ixtaqgħu li jitħallew fil-libertà dwar jekk jiftħux jew le fil-ġurnata tal-Ħadd. Iżda min-naħa l-oħra, sidien tal-ħwienet iż-żgħar pjuttost dejjem qalu li huma kontra għaliex fil-limitazzjonijiet tagħhom jgħidu li ma jistgħux jaffordjaw li jiftħu. U għalhekk jekk il-ħwienet il-kbar jitħallew jagħmlu dan, skont huma ftit ikunu qed jaqtawhom mis-suq. Iżda x'inhi r-realtà? It-tibdil fil-liġi li daħal fis-seħħ reċentament qed jindirizza dan kollu kif ser ikunu qed jiġu affettwati l-employers u l-ħaddiema tagħhom. Fadal xi wieħed jista' jtejjeb f'dan ir-rigward? Kien hemm domanda minn numru ta' stakeholders biex aħna nirrevedu il-ħinijiet ta' ftuħ tal-ħwienet biex jirriflettu iktar dak li għandha bżonn is-soċjetà llum. Biex niftehmu pereżempju llum għandna sitwazzjoni fejn għandek ħafna nies jaħdmu mit-tnejn sal-ġimgħa u l-unika ċans li joħorġu jixtru mill-ħwienet huwa s-sibtu l-Ħadd. Però kellek sitwazzjoni fejn kien hemm xi ħwienet li setgħu jiftħu l-Ħadd u oħrajn li ma setgħux. Dawk li setgħu jiftħu qabel kienu jew kienu jaqgħu taħt ċertu kategorija. Per eżempju għax ibjaw il-gazzetti, jew inkella per eżempju għax qegħdin f'lokalità turistika. Illum il-ġurnata qed nitgħallmu illi fil-verità għandek turisti li jmorru madwar il-pajjiż madwar Malta kollha u għandek eżiġenzi tan-nies tal-lokal ukoll illi qed jinbidlu. Allura għadna isma' min huwa jista' jkun jiddeċidi aħjar ħlief ir-retailer stess meta huwa l-aħjar biex jiftaħ għalih. U bdejna nintaqgħu ma' setturi differenti fejn jgħidulna isma jiena bħala hairdresser pereżempju ma tagħmilx sens għalija li niftaħ it-tnejn għax it-tnejn wara l-weekend kulħadd imur għax-xogħol u mhux se jiġu għandi. Però pereżempju il-Ħadd fejn inti għandek tiġijiet jew parties għaddejjin ikun hemm min jixtieq imur għand il-hairdresser dakinhar daw ma setgħux jiftħu. Ovvjament hemm setturi oħrajn fejn kienet qed tinħass li qed tinħoloq inġustizzja. Per eżempju, jina f'confectionaries jew ħwienet li jbijaw ċertu merċa f'postijiet li ma kinux ikkunsidrati turistiċi, allura daw ma konniex qed intuhom l-opportunità jikkompetu ma' ħwienet oħrajn li qegħdin f'żona li hija kategorizzata bħala żona turistika. Biex innaħħu din l-inġustizzja u n-nuqqas ta' level playing field li kienet teżisti, iddeċidejna li nibdlu dawn ir-regoli. Każ ieħor importanti fejn aħna deċidejna li għandu jkun hemm tibdil hija pereżempju meta jidħol cruise liner. Qabel kien hemm sitwazzjoni fejn dawk li huma fil-belt biss kienu l-ħwienet li setgħu jiftħu meta jidħol cruise liner. Lum il-ġurnata fil-verità fil-port, fil-harbor area, għandek ħafna ħwienet illi t-turisti jkunu jixtiequ jżuru però qabel ma setgħux. Illum il-ġurnata bil-bidliet li qed daħħalna fis-seħħ f'jannar li għadda, issa jistgħu jiftħu wkoll. L-importanti li huwa ta' importanza kbira f'din ir-riforma hija li aħna tinħallu lil tal-ħanut jiddeċiedi meta hija l-ġurnata li jixtieq jagħlaq
U dan u jkun jafu permezz tad-domanda li jkollhom il-konsumatur. Ġifieri jekk dan jaf illi isma' jiena l-ħadd jagħmel ħafna iktar sens għalija li niftaħ flok ġurnata oħra, jiddeċiedi li ma' ġurnata jixtieq jagħlaq għax il-biżniss tiegħu ovvjament ma jkunx daqshekk f'domanda u jiftaħ il-ħadd pereżempju. Kull settur tal-industrija għandu dak li jgħidulu a Wages Council Wage Regulation Order illi jistipula x'huma l-kundizzjonijiet tax-xogħol għall-impjegati li jaħdmu f'dik l-industrija. U hemm 31 industriji differenti. Hemm waħda li tapplika speċifikament għall-wholesale and retail, għall-impjegati li jaħdmu fil-wholesale and retail, allura l-kundizzjonijiet tal-impjeg tagħhom huma speċifiċi. Din il-WRO daħlet fis-seħħ fil-1989 u ġiet emendata diversi drabi għaliex kulliġi jkollha bżonn li tiġi emendata bżmien. Infatti, l-aħħar darba li ġiet emendata kien f'Jannar ta' din is-sena, jiġifieri f'Jannar tal-2017. Nilqgħukom magħna l-parti tad-diskussjoni tal-programm tal-lum MEA fejn illum qegħdin nitkellmu dwar il-ħinijiet tal-Hwienet. Nafu li bla viż legali numru 6 tal-2017 inbidlu regolamenti dwar il-ftuħ tal-Hwienet nhar ta' ħadd. Fil-fatt x'tibdil sar eżattament sur Fava. Bażikament l-opinjoni tiegħi u anke dik tal-mult employers hija li dil-liġi kristallizzat qisu dak li kien isir qabel. Qed tifhem jiġifieri da bażikament hi stipulat il-ħinijiet tal-Hwienet x'għandhom ikunu. Updatejati ovvjament għazminijiet tal-lum u wkoll li il-ħadd l-impjegat jitħallas paga doppja. U inti ovvjament jekk tagħlaq darba matul il-ġimgħa tittażel li minn dik il-ġurnata għax il-ġurnata tax-xogħol ġiet fuq 6 ijiem. Bażikament dawk huma l-major changes ovvjament, u mbagħad il-liġi għandha ħafna sanzjonijiet skont is-settur li inti topera fihu. Bħala kap eżekuttiv ta' kumpanija lokali, taqbel mal-ftuħ tal-Hwienet nhar ta' ħadd? Għanajdlek, il-lum tittimxi ma' żminijiet, jien personalment ma' naqbilx. Jien għandna taħadd nħobbu nkun qiegħed mal-familja, nħobbu nkun qed nagħmel l-affarijiet tiegħi. U jiena dik huwa l-prinċipju li nużej jiena fil-kumpanija tiegħi, imma nonostante dak il-fatt ma nistax nobbliga l-ħadd ieħor jagħmel bħali. Jiena naħseb li ovvjament il-pajjiż illum meta tissifer tara ħafna ħwienet jiftħu nhar ta' ħadd, imma tmur postijiet speċjalment fil-Ġermanja pereżempju nhar ta' ħadd ikunu magħluqin. Iġifieri għadhom jirrispettaw il-ħadd bħala ġurnata day of rest. U anke Franza wkoll. Iva, mal-Ġermanja kont dal aħħar u bqajt immeravigliat u staqsejt attwent owner, qajt ma' owner ta' ċejn ta' ħwienet, għalli li għallina l-ħadd ma ħobx naħbel li bħali jaħsibha. Imma ovvjament il-lajta tal-ħafna owners, speċjalment ta' ħwienet żgħar, hija li iva l-ħadd jixtiequ jaħdmu. L-ovvjament ma tantx ikollhom dak l-ispejjeż li forsi jkolli jiena bl-operat tiegħi. U t-tini net forsi jaraw li l-ħadd ġurnata ħjara li jomu kollu forsi fejedin huma. Sur Farrugia. Jiena jiddependi ħafna mit-tip ta' negozju. U inħass il-ħtieġa li kemm jista' jkun jiġi rikonċiljat il-bżonnijiet ta' xerreja tal-konsumatur ma' dawk ta' min imexxu l-azzjendi. Ara kellek domanda minn ċertu azzjendi li jiftħu l-ħdud u oħrajn li jażlu li ma jiftħux. Minn banda l-oħra, il-mod kif tinbidel il-ħajja llum, il-konsumatur iktar irid aċċessibilità. Allora iktar mhu kapaċi jsib ħwienet illi jiftħu qabel pereżempju ma kontx naraw ħwienet jiftħu sal-10 kif qed naraw illum. Però hemm meta tara ħwienet li jiftħu sa dak il-ħin, tara n-nies fihom jixtru. Ġikun hemm hemm suq għalihom. Hemm suq għalihom u l-istess il-ħadd waliri hemm nies illi forsi anke bħarġa joħorġu u jixtru l-ħadd. Però b'neċessità wkoll għax jekk għandek l-iktar ir-raġel u l-mara li jaħdmu, mhux dejjem illum tista' tgħid għamel għall-mara qiegħda hemm biex tagħmel ix-shopping. Mera il-lifestyle inbidel ħafna, però da qed ikollu mbagħad ċertu pressjoni fuq kif ċertu aziendi, l-iktar aziendi żgħar jorganizzaw irwieħu. Għax jista' jkollok aziendi kbar illi għandhom in-nies għandhom ħafna impjegati, allura jistgħu jirranġaw xi ftijiet u hekk kif jaħdmu. Imma fejn għandek owner managed outlet ħajsibha iktar diffiċli illi jgħidlek jiena nippreferi li jkolli l-ġurnata tal-mistrieħ milli le. Jiddependi wkoll mit-tip ta' prodotti. Hemm tip ta' prodotti li tgħid tagħmel sens illi tiftaħ il-ħadd, oħrajn mhux daqshekk jekk ngħidu pereżempju il-catering, il-bulk tax-xogħol tagħhom jagħdulek illi jaqa' il-ħadd fil-weekend. Allura ħajfittxu illi daw ikollhom iktar l-opportunità illi jiftħu f'iktar ħinijiet wiesa'
possibbli, għax hemmhekk jaqa' l-bark tax-xogħol tagħhom. Il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-impjegati se jiġu affettwati? Għana jgħidlek naħseb kif qatt qabel se jiġu kristallizzati. L-ewwel hawnhekk ħareġ ċar l-importanza li inti meta timpjega in-nies ikollok kuntratt tal-impjeg. Huwa ċar ħafna, għax inti hemmhekk tistipula x'jistgħu jagħmlu, ma jistgħux jagħmlu wkoll meta jridu jaħdmu meta ma jaħdmux. Jiena personalment ċemplula ħafna nies jiġifieri, u jekk inti ma kellek stipulat qabel li l-ħadd huwa nkluż bħala ġurnata, tiġi daqsxejn ta' anomalija ġiet tmur fuq l-impjegat u tistaqsih tajlu sma inti trid taħdem il-ħadd u tpoġġilulek innifsek u kemm l-impjegat f'daqsxejn ta' sitwazzjoni prekarja u ħanilek għalfejn. Għax jiena nagħmel ħafna interviews għal nies biex jaħdmu. U ħafna minn nies li jiġu għall-intervju jgħidlek isma' jien mhux naħdem is-sibt nhar sinata, mhux naħdem il-ħadd, mhux naħdem fil-għaxija. Ġewwa tisemmi li n-nies iridu jmorru jixtru dak il-ħin imma ma jrux jaħdmu. Allura inti tiġi jiena nara both sides of the coin. Huma parti minn konsumaturi. Jiġifieri wkoll. Allura inti tajt imma allura huwa fair li inti qed off u jien qed naħdem. Allora inti tkun kultant hawn min l-ewwel nett għandu karattru tiegħu li huwa servili. Jiġri min jaħdem fil-catering żgur għandu karattru servili, jħobb jaqdi, jħobb ikun ħelu man-nies, ikompli man-nies u jħobb li joħorġu l-klijenti kuntenti dak bil-forsi tkun ġo fik. Imma ma tagħmel mhuwiex. Allora inti hawn jobs biżejjed għax imbagħad tiġi għal dika, għax llum tinsiex għandek unemployment level li huwa baxx ħafna. Nies hemm barra kultant bl-iskiżiet inti ma tantx issib, jiġifieri jekk inti mbagħad tiegħu kondizzjonijiet tax-xogħol li titaħdem festa, titaħdem il-ħadd. Ifimni, il-kun jorqos ħafna. Jiġifieri naħseb jiena dik hija ħaġa li ħarġet ċara mill-liġi u wkoll kif qatt qabel il-bżonn tal-kuntratt ħafna. Ser nagħmlu waqfa qasira kummerċjali imbagħad inkomplu niddiskutu l-ħinijiet tal-Hwienet u dan l-avviż legali l-ġdid tibqgħu magħna. Inkomplu l-programm tagħna tal-lum MEA fejn qegħdin nitkellmu dwar il-ħinijiet tal-Hwienet infakarkom li magħna fl-istudio għandna l-istur Joseph Farrugia flimkien ma' sur Pierre Fava, kap eżekuttiv ta' kumpanija lokali u kien ukoll president tal-MEA tajjeb ngħidu wkoll. U fil-fatt nistgħu ngħidu li issa għamilna mit programm MEA, ġifieri nistgħu ngħidu li għandna ex-president u direttur ġenerali f'dan il-programm. Ħalaqna l-MEA. Ħalaqna l-MEA. Ħammru l-wura fuq il-ħinijiet tal-Hwienet naf li hemm ħallas ukoll involut għal min jixtieq jiftaħ il-ħadd u x'hekk. Ħanajlek, qabel ma kienx hemm liġi li torregolizza l-ftuħ tal-Hwienet kif inhi llum kristallizzata, tinsiex l-aħħar overhaul tal-liġi sar fl-89 kbir, maġġur, u issa sar issa, ġifieri qed ngħidu 18 years wara. Qabel kienu japplikaw il-liġi li tapplika għall-firi. Ġek inti tiftaħ il-ħadd kont taqa' taħt dik il-liġi u titħallas kontribuzzjoni li ta' 700 euro. Vol diri ta' 700 euro minn hemm ġejja? Minn hemm ġejja. Illi jekk għandek ħajra inti ftaħt il-ħadd. Iva. Kont ħallas. Allora kien japplikaw dika. U baqgħet f'din il-liġi wkoll f'dan is-sa fil-liġi hemmhekk mhux imsemmin ta' 700 euro. Inti li tgħidlek il-liġi huwa u tistaqsu ilha ħafna nies. U naħseb dina nqajmu daqsxejn ta' Hornets Nest qabel daqsxejn ta' polemika biha li inti tista' tagħżel ġurnata li tagħla. Allura persepp jien nista' nagħżel li nagħlaq it-tnejn u l-ħadd niftaħ li tinħallas in-nies baga doppja dejjem imma nħallas is-700. Taf x'ma nifhimx jiena. Għaliex biex tiftaħ il-ħadd bil-fors trid tagħlaq ġurnata fost il-ġimgħa. Ħanajlek dik kienet. Għaliex ma nemx l-option li kienet niftaħ seba' tim, niftaħ seba' tim. L-ewwel net hemm l-eżenzjonijiet fil-liġi. Dik l-ewwel net kienet naħseb jiena ġejja minn naħħa biex inti l-ħaddiema tiegħek ma jaħdmux on a 7-day week. Jiġifieri naħseb minn dak l-angolu kienet, tinsiex ġew aħna ġejjin minn perjodu ta' żmien kulħadd jgħid isma' prekarjat x'inhu. Forsi dik kienet waħda minnhom li tgħidu prekarjat għal dika. Forsi min qed jaħdimhom mhux qed jara prekarjat. Għal min jiena jkolli nies li japplikaw huma biex jagħmlu pereżempju overtime żejjed, għax ikollhom bżonn li qalgħu ċerta mod flużejja. Jien taf għaliex ma nifhimx din. Għaliex fil-manifattura pereżempju għandek fabbriki li jaħdmu seba' tiegħek fil-ġimgħa. Però naturalment għandek xifiet mhux tal-ħaddiema. Il-ħaddiema l-impjegati għandhom mhux kollha xifiet. Għandek xifiet kif nagħmel jien jien għandi xifiet. Imma wkoll hawnhekk tikbil l-anomalija għax inti għandek ħwienet li qgħu f'żona turistika li qgħu fejn jidħol il-cruise liner. Dawk jiġu kollha żentati minn ħafna affarijiet. Fil-fatt, il-liġi tagħmel distinzjoni bejn lokalità u oħra u x'hekk. X'qed tinfistru għal saħħa. Għax inti għandek iż-żoni turistiċi li huma traditional tourist zones, per esempio, ta' Slima, Abu Ġibba, il-Belt, li huma
touristic zones tradizjonali. Iġi dawk jistaw jiftu bla ma jħalsu. Dawk jistaw jiftu bla ma jħalsu. Is-700 euro. Użgur, għax inti għandek, ovvjament jiftu ċerta ħinijiet stipulati, imma għandek li huma jgħu taħt touristic zone. Imma jekk ikollok kanut imbagħad raħal ġdid jew il-mosta titħallas. Titħallasu. Imma mort ittara wkoll għax inti għandek ħafna parti tal-liġi, inti nħal dik l-anomalija. Imma mbagħad naħseb jiena minn xtara ħallu t-taslima, ħallas ħafna aktar milli xtara ħallu t-raħal ġdid. Allura għandek dik l-input fuq real estate ukoll li tittara dak huwa fattur importanti immens. Jiġu noqogħdu attenti meta nitkellmu fuq das-suġġett. Imma naħseb jiena l-liġi kif inhi ġamlet pass il-qudiem. Dita 700 tittiġi klarifikata żgur, għax naħseb jiena hemmhekk anomalija li għandha bżonn tiġi klarifikata, għax hemm ħafna ħwienet speċjalment dawn il-convenience stores li jiftħu s-sol tulħadd filgħodu xi bijaw ċerta affarijiet ta' bżonn li jiftħu għalihom. Qed jgħidu smajjin qed inħallas 700 jekk tistaqsilha għandek isma' mhux qiegħda fil-liġi. Jekk tkellem xi ħadd jgħid. Fl-avviż legali li ħareġ dis-sena ma fil-liġi oriġinali. Laqas qiegħda qiegħda fil-liġi li tiggoverna l-firi. Tef għamlu hybrid emmek li kienet deċizjoni li nitħallet qabel li forsi kienet rat dak iż-żmien kienet tintara ġusta. Kif qal ġew semma so, iż-żminijiet inbidlu. Jiġifieri naħseb jiena convenience store, supermarkets u hekk li ma jiftux il-ħadd illum tara tajt il-madoffi. Sejjer barbecue tmorru nixri l-ġimgħa jew s-sibt jiena qed tifhem ew tittara huma jixiftu wkoll għax jekk huma jridu jiftħu mela għandek tu elements hemmhekk qed tifhem imbagħad tissibx in-nies li jridu jaħdmu l-ħadd. Jiena naħseb jekk inti l-impjegat ta' jilus mal-ħadd se tidħol ħin limitat, qed tifhem u se titħallas doppju, ma nafx li jgħidulek le, ġifieri hemm dak l-elementu kollu ta' diskussjoni. Dita tal-impjegati torbot ukoll ma' liġijiet oħrajn. Pereżempju l-Working Time Directive tistabbilixxi illi kull impjegat jidħollu ċertu rest periods fil-ġurnata u anke fost il-ġimgħa. Allora sakemm jiena nemmen li sakemm azjenda ixini tista' tkun fir-retail, tista' tkun turizmu, manifattura, qiegħda tonora dawn il-liġijiet u qiegħda torganizza il-riżors humani tagħha b'tali mod illi għandek rest periods adekwati u qed jirrispettaw tal-anqas il-minimu tal-liġi, allura mandu jkun hemm l-ebda xkiel biex di l-azjenda topra xi wara kollox jekk daqdin jaraw opportunità ta' bih ta' business billi jalteraw il-ħinijiet tax-xogħol tagħhom kif għedna qabel late night Shopping hours, u fil-fatt il-regolament il-ġodda qegħdin ukoll jitkellmu, qegħdin issa jistipulaw, qegħdin jistipulaw għax qabel ma kinux jeżistu daw, però issa qed tkun hemm aktar bżonn tagħhom. L-opportunità l-oħra hija mhux opportunità ta' bebis, opportunità ta' xogħol ukoll. Qed tifhem, jiġifieri tittara minn għalhekk għandek ħafna angoli meta tiddiskutiha dina, għax inti jekk tiftaħ aktar sigħat, ovvjament, inti għandek il-lok li timpjega aktar nieshom. Permettu li ftit, ħalli narawx għalunna l-esperti ta' mbagħad ngħaddu biex nikkonkludu. X'kien il-gvern iddeċida li joħroġ white paper, aħna bħala GRT konninna niddiskutu għadin rigward il-ħinijiet tal-Ħwienet, allura aħna ħadna l-inizjattiva bħala GRT. U batna survey lill-membri tagħna u das-survey 70% qablu li jridu jiftħu il-ħinijiet li jixtuqu huma. U r-raġuni li taw għaliha kienet li hemm lokalitajiet jew hemm ħwienet l-settur tagħhom filgħodu kważi ma jkollhomx klijenti, allura qalu aħna iktar jagħmel sens li niftħu ħinijiet twal wara l-ħamsa minflok l-office 7 nagħlqu iktar tard. Allura u tagħmel iktar sens għalihom. U oħra fattur ieħor peress li hemm inizjattiva li n-nisa joħorġu jaħdmu, għax ovvjament hemm għandhom il-fakultà tal-Child Care Center u dan affarijiet. Iktar ġiet bżonn juża li l-koppja qed jaħdmu tnejn, allora il-ħinijiet tax-xiri inbidel. U fattur ieħor kien ukoll li il-ħadd ġie neċessarja minħabba daw l-affarijiet li tinsemmi il-ħaġġiet neċessarja li kważi kważi il-ħadd l-iktar ħaġa li tagħmel sens li huma jagħmlu x-xiri bejnithom. L-emendi li daħlu fis-seħħ f'Jannar ta' din is-sena speċifikament qegħdin irregolaw issa l-possibilità li negozji joperaw il-ħdud u qegħdin iffaċilitaw dan il-proċess.
Peress li qiegħed jingħata dan il-possibilità allura naturalment il-kundizzjonijiet tal-impjegati jridu jiġu wkoll regolarizzati. L-emendi li qegħdin jgħidu li biex impjegat jaħdem il-ħdud irid jagħti l-kunsens tiegħu bil-miktub lil min qiegħed iħaddmu. U jekk ma jagħtix dan il-kunsens b'ebda mod ma jista' jiġi vittimizzat imma sigħat tax-xogħol tiegħu allura jridu jitqasmu bejn it-tnejn u s-sibt u jiġi jesklus il-ħdud. Dan il-provvediment ma japplikax għal dawk l-impjegati fejn il-kuntratt tal-impjeg diġà qiegħed jesiġi lill-impjegat li jaħdem il-ħdud. U allura m'hemmx bżonn li jingħata ebda kunsens u l-impjegat ma jkunx jista' jirrifjuta illa li diġà kienet waħda mill-kundizzjonijiet tal-impjeg. Wasalna biex nikkonkludu l-programm tagħna tal-lum MEA fejn qegħdin nitkellmu dwar il-ħinijiet tal-Ħwienet, nafilli għandna l-online shopping pereżempju li dejjem qiegħed jiżdied lokalment. Il-fatt li ħanalteraw il-ħinijiet li jiftħu l-Ħwienet jista' jkun li jgħin xi ftit lill-kummerċ lokali? Jista' jgħin għaliex inti l-kompetizzjoni bejn il-Ħwienet u l-online shopping li l-online shopping huwa miftuħ 24 siegħa. Allura kulħadd mid-dar jista jidħol fi Ħwienet virtwali u jagħmel ix-xirjiet tiegħu minn hemmhekk. Mhux kollox, imma għandek ħafna prodotti llum li u anke servizzi li jistgħu jinxtraw online. Allura ma irid ikun hemm level playing field bejn l-online shopping u min għandu fiżikament ħanut u qed jiftaħ għan-nies. Allora tittinata l-opportunità l-negozjant fl-opinjoni tiegħi illi jiddeċidiju illi għajt jiena kif jaqbel li niftaħ, x'aċċessibilità għandi nagħti għall-customers tiegħi. U bekk allura jara kif jista' jorganizza l-ħinijiet kemm tal-ħanut jew tal-establishment. U anki tal-impjegati biqbil mal-impjegati fejn jieħdu pereżempju ħinijiet tal-ħdut biex ikunu jistgħu jagħtu dan is-servizz lill-klijent. Allora naħseb dan huwa aspett importanti ħafna. It-take tal-online shopping hija kien ti tarax u wiex tret għan-negozju tiegħek. Aħna għandna studju fuq dan bħala kumpanija, rajni ħiva hemm theddida, twent għandna team ta' nies dedikati fuq l-online jiġifieri, fuq il-Facebook, fuq Twitter, fuq Pinterest, fuq dawn l-affarijiet kollha l-ħin kollu biex inti tkun dejjem on the ball kif jgħidu l-Ingliżi, dejjem tkun aġġornat ma' żminijiet. Naħseb l-online huwa importanti llum, jiena narah bħala outlet ieħor, bħala negozju ieħor. U ovvjament ikkrea wkoll il-jobs, għax jiena kellha nimpjegaw tim ta' nies għandna tlieta min-nies jaħdmu fuq dika full time. Jiġifieri għandek kif dejjem ngħidlek għandek job opportunities. Li ħaġa sabiħa hu. Biss ovvjament tittoqgħod attent ukoll, jiena nispjega ħafna lin-nies, għax kultant jiġu b'complaint. Jekk xajt online kif se nagħmel il-complaint. Alright, l-Unjoni Ewropea għandek ħafna drittijiet, imma ħafna drabi ħafna mill-online shops ikunu one-man show, maħżen dat jippreparaw, jippakkjaw jibatilek. Can you complain to that person? I highly doubt it, ġiri ma naħsibx li tiġri. Imma jekk qed tixtri minn online company Maltija, kulħadd jaf minni l-kumpanija tiegħi, jista' jiġu ħabtu l-bib, jgħidu nasma. Jiena hawnhekk kelli din il-problema, se nagħmel u jkollok tindirizza. Jiġifieri dik li naraw ħafna ħjar. Jiena nemmen ħafna fis-servizz. Fudi l-online nistgħu naqsmu ukoll. L-online tixtri minn barra u online lokali. Tixtri ħafna ħwienet illum qegħdin joffru dan is-servizz online. Il-prodotti kollha tagħhom online ukoll. Jiena nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna l-programm tal-lum fejn tkellimna dwar dan l-avviż legali numru 6 tal-2017 fejn qed jalterna l-ħinijiet tal-Ħwienet biex jiftħu l-ħadd. Grazzi lil missiedna li kellna magħna fl-istudju llum. Programm ieħor MEA jkun magħkom bħallum ġimgħa fl-istessin sadakinhar inselmulkom. Dan il-programm ġie mwassal lilkom biex xewqa t-tajba ta' Playmobil. Kemi mart bi prodotti ne. Malti Gas. Joseph Kakija and Son Limited. Joinwell. D-Club.
Corinthia Palace Hotel and Spa. Sign it.